Fl-ħar 24 sija f'pajizna ġew reġistrati 20 każ ġita ta' COVID-19 fil-waqt li u 18-il persuna oħra. Fortunatament l-ebda persuna ma tilfet kaġun ta' dan il-virus biex bekk il-fatalitajiet mill-bidu tal-pandemija sissa baqgħu 808. Palissa f'pajizna għandna 293 każ attiv ta' COVID-19 fil-waqt li għadu għaddej il-proċess fejn qed jingħata t-tilqim kontra dan il-virus.